Il-Ministeru tas-Saħħa għadu ma ppubblikax ir-rapport sħiħ tal-inkjesta dwar il-mewt ta' pazjent Awċi li allegatament ma kienx hemm helikopter għalih. Kien id-deputat nazzjonalista Chris Sajt li kixef każ xokkanti ta' Awċi li miet f'ċirkostanzi li qajmu ħafna mistoqsijiet. Iżda minkejja li l-inkjesta ilha konkluża ġimgħat sħaħ, ir-rapport għadu mhux pubbliku. Iffaċċjat bi kritika l-Ministru tas-Saħħa ġie daru mal-ħajtu issa ppubblika biss ftit linji mill-inkjesta li għadha moħbija. Anke mill-konklużjonijiet biss jirriżulta li bejn it-22 u l-24 ta' Awwissu il-helikopter mediku li jservi ta' ambulanza fl-ajru kien nieqes minħabba manutenzjoni. Hemm ukoll miktub mod ċar li l-isptar ta' Għawdex m'għandux protokoll formali ta' kif għandu jimxi l-istaff f'każi ta' emerġenza u lanqas ftehim formali mal-Gozo Channel dwar kif it-trasferimenti tal-pazjenti jingħataw priorità. L-erba fil-Parlament Chris Sajd kompla bil-pressjoni tiegħu, akkuża lil gvern b'cover-up u għamel ukoll sfida diretta lill Ministru tas-Saħħa biex jippubblika r-rapport kollu ta' din l-inkjesta biex jgħid jekk hux veru li hemm miktub helikopter unavailable fir-rapport mediku tal-pazjent u jekk din ġraġ drabi oħra. L-informazzjoni li għandi jennu li din ġrat diversi drabi. U allura sfidajt il-Ministru fejn jgħid jekk kienx l-uniku darba. U jekk kienx hemm ukoll okkażjoni fejn deputat tal-Gvern ukoll kellu bżonn il-helikopter u ma kienx hemm. Dawn id-domandi kollha baqgħu ma ġewx imwieġba fl-istqarrija xotta li ħarġet mill-Ministeru. Kien biss wara dan id-diskors fil-Parlament li l-Ministru Chris Fern ippubblika biss biċċa żgħira minn din l-inkjesta. Għalkemm fl-istqarrija tal-Gvern intqal li Chris Sajd ġie mistieden biex jara r-rapport tal-inkjesta, Net News jista' jikkonferma li d-deputat nazzjonalista sar jaf b'dan mill-medja u marċieva l-ebda stedina personali. Semmur nara r-rapport għaliex jiena rrid l-ewwel qabel kollox minn dan kollu li għaddej li dawn l-inċidenti ma jerġgħux jiġru li jittieħdu l-passi biex is-saħħa tal-Awċin titpoġġa fuq quddiem net.